Il-prekarjat f'pajjiżna hu realtà iżda b'impens ħieħ dan il-gvern qed jindirizza l-problema. Din it-tema kienet il-qofol ta' konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru responsabbli għall-ugwaljanza Helena Dalli propju fir-residenza ta' San Vincenz fejn numru kbir ta' ħaddiema kien ilhom is-snin ibatu minn kundizzjonijiet prekarji. Fakret kif bil-fatti dan il-gvern qabad il-barri minn qrunu biex jeradika l-prekarjat fil-postijiet tax-xogħol tal-gvern. Il-gvern ivvota aktar minn 5 miljun euro din is-sena sabiex tkun tista' tiġi indirizzata din l-inġustizzja li kienet qiegħda ssir mal-ħaddiema fejn inti għandek żewġ ħaddiema li qegħdin jagħmlu l-istess xogħol, allura għandhom ikollhom l-istess kundizzjonijiet tax-xogħol. Fost il-miżuri mwettqa s'issa l-Ministru semmiet it-twaqqif ta' Tribunal tal-Blacklisting u l-Ispetturi tax-xogħol. L-ikbar sodisfazzjon għal ħaddiema ma kienx il-fatt li żdiedet il-paga iżda li nataw id-dinjità li tixirqilhom. Għamla differenza kbira ħafna għaliex il-paga qed tiġi issa iktar mid-doppju. Ftit iktar mid-doppju. Nirringrazzja dal-Gvern, il-miżura ħareġ għal lina li konna bil-prekarjat. Nirringrazzja l-kontrattur tagħna, l-Mr. Dennis Xwiereb, u kull min għamel dal-ġejta lina għaliex tħossa. Konna għaru ġejna l-aħjar, ħafna affarijiet, xogħlijiet, pagi, kollox. Part-timer ġejt full-timer, naħdmu tajbin, ġena kif suppost. Għadin aħjar, u rsistejna, u ħdimna, u stinkajna, ġejna l-aħjar. Preżenti kien hemm il-Ministru Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari Ġustin Caruana. Fissru li permezz ta' kondizzjonijiet aħjar u taħriġ adegwat aktar nies qed jersqu lejn is-settur tal-kura fejn id-domanda l-ħaddiema qiegħda dejjem tiżdied.